Malta ġiet invaduta. Nur li naħbu aktar. Malta daħlet reliġjon ġdida u għandha isem. Tafu x'isima? Bl-Ingliż secular humanism, bil-Malti umanizmu sekulari. Il-filosofija tal-umanizmu sekulari tgħallem lil bniedem biex ikollu moralità tajba u jkun kapaċi jagħmel deċiżjoni tal-ih innifsu, ikun biżżejjed għalih li juża r-raġuni tiegħu, ċerti etiċi, ġustizzja soċjali u l-idea li hemm biss liġijiet u forzi naturali joperaw f'din id-dinja. X'inhi l-problema? L-umanisti sekolari speċifikament jirreġettaw prinċipji reliġjużi, dak li hu sopranaturali u dak li x-xjenza ma tistax tipprova. L-umanisti sekolari dan kollu jirreġettaw. Din il-filosofija tgħallem li bledmin kapaċi jkunu etiċi u moralment tajbin mingħajr Alla. Il-motto tal-American Humanist Association huwa dan: Good without a God. L-għan ta' dan l-umanizmu huwa li jikkreaw dak li huwa msejjaħ godless society, soċjetà li twarrab kompletament lil Alla min nofs. Ħbib tiegħi, din hija kriżi enormi li għaddejjin minnha bħala pajjiż u l-idea li taċċetta żwieġ bejn raġel u raġel jew żwieġ bejn mara u mara tifforma parti minn din ir-reliġjon ġdida li infiltrat il-pajjiż tagħna. Fl-istorja tal-bniedem ġara miraklu kbir li għadu jissemma sal-lum. Waħda mara ludija minn Nażaret fil-Galilija filwaqt li kienet verġni u qatt ma kellha x'taqsam ma' raġel, kellha tarbija u din it-tarbija semmiet Jehoxua bil-Malti Ġesu li tfisser Alla jsalva. Wara li der messaġġier mis-sema kemm lilha kif ukoll lill-arus tagħha Ġuseppi u ħabbar li l-Ispirtu t'Alla krea wilt ġewwa ġufa għax hekk kienet irrieda u kien il-pjan t'Alla l-ħaj. Il-messaġġier ħabbar li din it-tarbija kellha tissejjaħ Iben Alla kif ukoll Alla Magħna. U dan l-iben se jkollu s-saltna li tibqa' dejjem u ma tieqaf qatt. U li l-qofol tal-missjoni tiegħu fuq l-art kienet biex issalva lil bniedem mid-dnub tiegħu. Dan Iben Alla ġab messaġġ miegħu li jekk il-bniedem jemnu u jimxi miegħu għandu l-qawwa li jeħilsu bid-dnub tiegħu quddiem Alla u Alla wera li kien verament messaġġ ġej minnu għax ippermetta li permezz ta' Ġesu Kristu u dawk li batqu u għadu jibgħat sal-lum il-ġurnata isiru sinjali, mirakli u eġubijiet li għadhom isiru sal-lum fil-Knejjes Kristjani permezz ta' apostli jew missjonari, sejħilhom li trid, rajja, profeti, evanġelisti u xi wħud għalliema. Dawn jinkludu l-fejqan, il-ħelsien minn spirti ħżiena, id-doni tal-Ispirtu Santu u sinjali oħrajn li huma komuni fil-Knejjes Kristjani. Jien nista' nitkellem għalija f'River of Love li rajt dawn l-affarijiet iseħħu qudiem għajnejja. Jiġri issa li din ir-reliġjon ġdida li daħlet ġewwa pajjiżna hija mibnija speċifikament biex teqret il-messaġġ li ġab Ġesu Kristu biex il-bniedem ma jkunx jista' jsalva. Ħanurikom kif. L-ewwel punt li jifforma parti mill-messaġġ li ġab Ġesu Kristu f'din id-dinja. Alla huwa qaddis, ġust u perfett. Għandu liġi li jekk tikser parti minnha tidher qudiemu bħala wieħed li kisirha kollha għax din il-liġi tirrifletti l-perfezzjoni tiegħu. U biex nipprova dak li qed ngħid mill-kelma t'Alla biex tkunu ċerti li mhux ġej minn moħħi ma ġej mill-kelma li hija diġà miktuba ispirata minn Alla, ħanaqra vers minn Ġakbu kapitlu 2 li jgħid hekk: għax min il-liġi ħarisha kollha imma jiksirha f'ħaġa waħda biss ikun ħati ta' kollox. Mela l-umanizmu sekulari għalmek illi Alla ma jeżistix u li l-bniedem għandu biss iħares lejn il-liġi u l-prinċipji tajbin tal-bniedem biex jimxi l-qoddim. Punt numru 2 tal-messaġġ li ġab Ġesu Kristu: kulħadd dineb. B'konsekwenza ta' d-żubbidjenza ta' Adam u Eva, kull bniedem weret in-natura ta' dnub f'ġismu u jinstab ħati quddiem Alla bħala midneb. B'dana kollu jgħid f'Kohelet
7 il-kelma tal-Alla b'dana kollu ma ssibx bniedem ġust fid-dinja li jagħmel is-sewwa bla ma jaqa' f'xi ħtija. Però l-umaniżmu sekulari, din ir-reliġjon ġdida tajtek, fil-fatt avvanza l-idea li n-natura tal-bniedem hija tajba u li bekk jista' jakkomoda il-ġibdiet tiegħu b'kuxjenza safja għax bekk jew hekk Alla la jeżisti u lanqas għandu liġi. Punt 3 tal-messaġġ li ġab Ġesu Kristu huwa id-dnub jisseparak minn Alla. Il-kelma tal-Alla tajt f'Rumani 3 għax il-ħlas ta' dnub u il-mewt imma d-don li tagħna Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Fi Ġwanni 3 biex ntikom aktar minn skrittura waħda fil-fatt hemm miktub min jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem, iżda min ma joqgħodx għall-iben ma jarax il-ħajja imma tibqa' fuqu il-korla ta' Alla. U fl-aħħar nett f'Apokalissi 21 naraw imma għal ġwejjef għal min ma baqax fidil għal dawk ta' ħajja mħassra, għal qattila, għaż-żinja, għas-saħħara, għall-idolatri u għall-giddiba kollha semhom ikun fil-bellija tan-nar ħeġġeġ u tal-kubrit. Dini it-tieni mewt. Mela l-umaniżmu sekulari jgħalmek m'hemmx kunċett ta' dnub għax Alla ma jeżistix. Tista' tagħmel li trid, diment li ma tiksirx il-liġi tal-pajjiż. Gawdi u tpaxxa kemm tiflaħ għax għadha ma tafx x'inhu ġej. Punt 4 tal-messaġġ illi ġab Ġesu Kristu huwa dan: Alla iħobbok u jridek issalva. Kif nafu dan jien? Jekk naqraw f'Rumani 5 miktub minn l-Apostlu ġifieri l-mibgħut ta' Ġesu Kristu li huwa Pawlu l-Apostlu sewwa, hawn miktub hekk: mela meta aħna konna bla saħħa Kristu meta wasal iż-żmien miet għal ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna minn imbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-biberija. Ukoll f'Eżekjel 18 miktub għalhekk lil kull wieħed minnkom niġġudikah skont imġibtu dar Iżrael, jgħid Sidi l-Mulej. Indmu u erġgħu lura minn dnubitkom kollha biex ma jkollkomx xi waqqakom fil-ħażen. Bedu minnkom ħtijiet kollha li waqajtu fihom u ġeddu qalbkom u ruħkom. La tridu tmutu dar Iżrael, jiena ma nieħux pjaċir bil-mewt ta' ħadd, jgħid Sidi l-Mulej, mela indmu u għejxu. Għalla naqa qalb Alla. Fil-waqt li l-umaniżmu sekulari jgħidlek inti m'għandek xejn ħażin fik u m'għandek bżonn salvazzjoni mingħand ħadd, Alla la jħobbok u lanqas jobgħodok għax ma jeżistix. Punt 5 tal-messaġġ li ġab Ġesu u l-aħħar punt li ħanaqsam magħkom huwa emmen l-aħbar it-tajba u tkun salvat. Kif nafa din? F'Rumani 10 il-kelma tal-Alla tgħidlek għax jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu l-Mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti ssalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqarb xuftejh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jintilifx. M'hemmx għażla bejn Ludi u Grieg u s-sita kulħadd u għani ma dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-Mulej isalva. Efesin 2 hemm miktub: intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. U fl-aħħar nett, anzi ħanaqsam skritturi oħrajn biex tifhmu is-salvazzjoni u kif tilqa' din is-salvazzjoni dan ir-rigal li Alla tak b'xejn għax iħobbok. F'Ġwanni 17 dini il-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek, hawnhekk Ġesu jitkellem, li jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu li inti batt. Mark 16 jgħidlek min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemminx
ikun ikkundannat. F'Rumani 2 u iħallas lil kulħadd skont ma jkun għamel. Jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk li jipperseveraw sal-aħħar fl-emil it-tajjeb u jkunu fittxew il-glorja u l-ġieħ u l-ħajja li ma tintemmx. Imma jerfa' l-korla u l-qilla għal dawk li ma jridu jisimgħu b'xejn u jirvellaw kontra l-verità biex imbagħad joqogħdu għal ħażen. Filwaqt li l-umaniżmu sekulari jara x'jgħidlek, dan il-messaġġ mhux ta' min joqgħod fuqu, Alla ma jeżistix. Mhux vera hemm ġenna u infern. Il-bniedem m'għandu xejn ħażin bih, ħadd ma jista' jkun jaf x'inhu ġej wara l-mewt. Din hija reliġjon ġdida li infiltrat il-pajjiż tagħna mhux ċajda. Ħbib tiegħi, kif għadkom kemm smajtu din ir-reliġjon ġdida invadiet l-Gżejjer Maltin u affettwat lil politiċi tagħna. It-tobba tagħna, l-allima tagħna, lill-poplu u koll li xi knejjes li minħabba fekk ħafna kellhom joħorġu minnhom u jingħaqdu f'komunitajiet aktar awtentiċi fejn tinqara l-kelma t'Alla, tiġi malma bil-qawwa tal-Ispiritu t'Alla u fejn il-kelma hija konfermata b'sinjali sopranaturali f'isem Ġesu Kristu biss. Bħalma għamilt jien meta naqgħat ġewwa River of Love ħażebbuċ wara kollox, inti fejn tinsab fil-mixja tiegħek. Ħatimxi mal-kurrent tas-soċjetà u ta' dinja, jew ħatkun għaqli u taraf li din mhijiex battalja naturali ġlieda bejn il-bnedmin, din hija battalja spiritwali għażiż ħabib. L-għażla hija f'idejk. Jew ħatamel deċiżjoni għal Ġesu u tagħmlu sidek, jew inkella ma' Satana u l-aġenda antikrista tiegħu maħluqa biex tisraqlek ruħek. Jiena żilt. U int?